Il-ħuttaf ta' fuq l-irdum hija ġabra ta' poeżiji mill-pinna tal-awtriċi Eleanor Vella. It-tim tagħna ltaqa' ma' Eleanor sabiex jitkixxef aktar dwar dawn il-kitbiet li raw id-dawl grazzi lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. L-istorja titratta dwar l-asfur il-ħuttaf illi sikwit kemm fir-rebbija kif ukoll fil-ħarifa naraw fi Gżejjer Malti xi qed ipassi bejn l-Ewropa u l-Afrika. Qed saċ mhix storja iktar ir-rakkont ta' dawn l-asafar u kif rajthom jiena kif narhom jiena fl-ambjent Malti, jiġifieri il-post fejn qegħdin ukoll u x'jagħmel dan l-asfur mill-perspettiva tal-bniedem, ġifieri kif naraw aħna. Fl-istess ħin ukoll qiegħda mill-perspettiva tal-asfur, jiġifieri fejn imur, x'jagħmel u għal xiex. Dan l-asfur peress li naraw jittajjar fil-kampanja Maltija u anka fost Binjoli, hawnhekk huwa l-post fejn ġiet ispirata din l-istorja. Propju għandna t-Torri l-Aħmar warajna, għandna din il-parti tal-kampanja mel-leħija u għandna wkoll l-irdumijiet fil-qrib. Ġifieri huwa post fejn l-asfur il-ħuttaf isib xiekol insetti fil-qrib ukoll għandna ir-riserva naturali tal-asafar. Allura hemm l-ilma, iktar hemm ċans li jkun hemm insetti u l-asfur iktar hemm ċans li jsib xiekol. L-idea bdiet minn mixja, okej? Hawnhekk niġi ħafna nimxi, però kien żmien sfortunatament il-pandemija ma sarx ma nsemmuhiex u kien żvog li niġu hawnhekk ma kienx ikun hawn nies u konna nimxu u darba minnhom ġiet din il-qata ħutta fuq rasna u bdiet pratikament qudiemna taqsam u tgħaddi u ddur u ttir u hemmhekk kien hemm ukoll is-sens ta' libertà. Libertà li aħna sfortunatament dak iż-żmien ma tantx kellna, jiġifieri ma stajniex insifru f'daqqa waħda naraw dan l-asfur itir kuntent u liberu allura kien xi ħaġa li xtaqna qegħdin nagħmlu aħna u tnislet dak il-ħin stess nislet l-ewwel strofa biex niftehmu hemmhekk. Il-ktieb hija mibni forma ta' poeżija, ġifieri għandna strofi varji ta' 4 versi u ta' 2 versi bi kliem jaqbel fit-tarf propju anke mirata tfal qisu ta' bejn 7 u 9 snin. Qiegħed propju mibni b'dan il-mod għaliex nagħtu wkoll importanza lejn l-arfin fonoloġiku għat-tfal. Nafu kemm hu tajjeb importanti li t-tfal ikollhom arfin fonoloġiku anke fir-rima minn età żgħira. Allura u anke x'ġejja minn peress li kont naqra ħafna kotba li tfal tiegħi stess u anke fix-xogħol tiegħi, ir-rima tagħti ċertu ritmu, tagħti ċertu antiċipazzjoni anke ta' x'se jiġri. Brix ħafif u art ta' bellus, ħuttaf ċkejken u gustus, mimli enerġija u kurjuż, dan asfur avventurus. Iżda f'daqqa f'tebqa' tajn dan inqata' mill-oħrajn. Dbiet ftit mhux ħażin u hekk tar fil-ħin lejn binja ħamra floli bejn it-turretti lab noli. Dar dawra ċirku tont, imbagħad għodos dritt fil-font. Xi grazzja x'ħeffa ta' sfur, ingawduh għal ftit xhur. Is-sogra jwarrab minn fuq l-irdum u hekk qatta ftit miljum f'riserva tal-asafar li għalihom kienet dar. Ma' fjamingi u pispiselli ltaqa' u hemm xtaq li baqa', imma x-xemx bdiet tnin bil-mod u mid-dar kien ftit bot. Bi ftit ferfir ta' ġben ħajħ, ħalla lill-asafar l-oħra warajh. L-aħħar dawra mar-riserva dar u lura għal fuq l-irdum mar. Ġurnata oħra kienet għaddiet u dlonk waqal kwiet u skiet. Żewġ qabżiet fuq ħajt tas-sejjieħ u fi xquq l-irdum mar jistrieħ. Ħuttaf ċkejken u grazzjuż, fl-ambjent tagħna int prezzjuż. La ddumx ma terġa' tiġi, ħalli jien fuq l-irdum niġi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti
u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.